L-Awtorità tal-Ippjanar iffirmat ftehim ta' sħubija soċjali pubblika mal-Fondazzjoni Mediterranja għat-Turiżmu bilan li jitjiebu l-ispazji pubbliċi madwar Malta u Għawdex. L-inizjattiva msejħa Malta Sabiħa tħabbret fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-Awtorità Clint Camilleri li tenna li permezz tal-ftehim ġew allokati xejn inqas minn 5 miljun euro lill-istess fondazzjoni biex l-ewwel qabel kollox jiġu identifikati siti importanti u fihom jisiru proġetti li jtejbu l-prodott turistiku lokali. U enfasizza li din il-kollaborazzjoni għandha lan li tpoġġi l-gżejjer tagħna u l-attrazzjonijiet li għandna fuq quddiem nett anke fil-mappa dinija bħala destinazzjoni ta' kwalità. L-investiment inizjali ta' 5 miljun euro mistenni jintuża fi proġetti ta' tisbieħ u riġenerazzjoni kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar. L-inizjattiva hija wkoll allineata mal-Viżjoni Malta 2050 b'enfasi fuq is-sostenibilità, turiżmu ta' esperjenza u governanza aktar b'saħħitha. Permezz ta' sħubija, diversi stakeholders lokali u internazzjonali se jingħaqdu biex joħolqu spazji aktar attraenti u sostenibbli filwaqt li jippromovu l-identità Maltija u l-karattru Mediterranju kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar. Illum qed nagħmlu ftehim bejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Mediterranean Tourism Foundation, fondazzjoni li ilha waqfa aktar minn 10 snin u li torganizza events importanti ġewwa Malta ta' livell internazzjonali. U f'dan il-ftehim ħankunu qegħdin nagħtu wkoll somma ta' 5 miljuni biex isiru proġetti ta' tisbieħ ġewwa pajjiżna b'żoni turistiċi u anke oħrajn li mhumiex. Androġus Muscat li jmexxi l-Fondazzjoni Mediterranja għat-Turiżmu qal li dan il-pass se jwassal għal titjib konkret fil-kwalità tal-ħajja tar-residenti u l-esperjenza tat-turisti filwaqt li jħares lejn futur fejn Malta tkompli tiżviluppa. Il-proġett semmini Malta Sabiħa għaliex Malta Sabiħa huwa stat ta' fatt u dan narawh bin-numru kbir ta' turisti li jiġu jżuruna f'pajjiżna, propju għasbuħija ta' pajjiżna, imma wkoll Malta Sabiħa nħarsu lejha bħala l-viżjoni ta' kif għandna nkunu, ta' kif għandna nkomplu insebbħu il-pajjiżna.